Skada l-ultimatum li l-għalliema taw lill-gvern ta' Roberta Bela. Dan l-ultimatum ingħata wara li n-numru ta' każijiet pożittivi tal-COVID-19 li qed ikollna ta' kuljum qed iwasslu għal sitwazzjoni fejn l-iskejjel qed ikollhom pressjoni enormi minn kull aspett. Fi stqarrija l-MUT qalet li issa huwa ċar li r-rata ta' trasmissjoni tal-virus fil-komunità hija kbira u dan qed iwassal għal każijiet pożittivi tal-COVID-19 fl-iskejjel. Numru ta' edukaturi u studenti li qed jinqabdu fi kwarantina, studenti li ma jettendux l-iskola minħabba l-biża' u ġenituri u kustodji li qed iduru fuq l-iskola sabiex tipprovdi tagħlim online għal dawn l-istudenti. Il-pressjoni fuq l-iskejjel hija kbira u dan kkawżat biss għan-nuqqas ta' azzjoni tal-gvern li jdaħħal miżuri ġodda sabiex irażżan il-pandemija u kif ukoll jinforza l-miżuri eżistenti. L-MUT qalet li din l-attitudni mill-gvern hija ta' disrispett kbir lejn l-edukaturi, it-tfal u l-familji li qed jagħmlu minn kollox biex jevitaw ir-riski li ġġib magħha l-pandemija. L-MUT appellat lill-gvern biex iħabbar il-miżuri neċessarji li ġew proposti mid-diversi unions u organizzazzjonijiet, inkluż minn esperti fil-qasam mediku. Miżuri ulterjuri stretti u nfurzar li jwasslu għal trażżin tal-pandemija huma l-uniċi mezzi jekk il-gvern irid li l-edukazzjoni tibqa' tingħata fl-iskejjel.